10 ta' Jannar, Santa Leonie Aviat, Franġiska de Sales Aviat, għexet bejn l-1844 u l-1914. Hija twildet fis-16 ta' Settembru fil-belt ta' Cézanne, Franza. Missiera kien Theodore Aviat u omma kien jisimha Emily. Huma kellhom ħanut tal-merċa. Ta' 11-il sena daħlet border mas-sorijiet tal-viżitandi imwaqfin minn Santa Giovanna de Chantal. Kellha żewġ gwidi spiritwali. Hija damet għal 5 snin fl-iskola ta' dawn is-sorijiet. Kellha sens kbir ta' l-evoluzzjoni soċjali li kienet għaddejja minnha Franza, imma fl-istess ħin ħarġet mill-iskola konvinta li Alla qed isejħilha għal ħajja reliġjuża. Missiera talabha biex tħalli id-deċiżjoni għal meta jkollha 20 sena. Darba minnhom omma batita qadja fabbrika tan-nuċċalijiet u hemmhekk rat ħafna xebbiet jaħdmu u din id-dera aktar ikkonvinċita biex tgħin u tiggwida lil dawn ix-xebbiet. Xi snin wara fl-1858 is-saċerdot Brinson induna li ħafna xebbiet kienu qed jiġu minn bliet oħra biex jaħdmu fil-fabbrika u kienu qegħdin jiġu sfruttati u abbandunati. Huwa waqqaf l-opra ta' San Franġisk de Sales li tieħu ħsieb dawn ix-xebbiet. Leonie kienet adattata għal dan ix-xogħol u fl-1866 marret tagħmel l-irtir u fis-16 ta' April ħadet f'idejha r-responsabbiltà tal-opra. Bidlet isimha u saret Suor Franġiska de Sales Aviat b'rispett lejn San Franġisk de Sales. Fetħet hostels fejn ix-xebbiet kienu jirċievu t-taħriġ, l-edukazzjoni u formazzjoni soċjali. Kienet tinsisti ħafna magħhom fuq id-dinjità tagħhom bħala nisa u fuq id-dinjità tax-xogħol. Kienet tinkoraġġihom ifadlu l-flus u jimxu fuq l-eżempju ta' Marija u Giuseppi. Din kienet tema wisq għal qalb Dun Briston. Din l-organizzazzjoni ta' Dun Briston u Leonie ħadet l-isem ta' oblati tal-opra ta' San Franġisk de Sales. L-opra żviluppat ruħha f'pajjiżi oħra madwar id-dinja. Darba waqt laqa ma' Dun Briston u għarrafa li l-isqof kellu suspetti fuq is-siwi ta' din l-opra li jieħu ħsieb in-nisa, għalhekk għal xi żmien it-tnejn li huma kellhom jieqfu mix-xogħol li kienu qegħdin iwettqu. Iżda fl-1893 l-isqof reġa' poġġiha bħala superjura tal-opra. Fl-1903 il-Gvern Franċiż keċċa lir-reliġjużi kollha kemm irġiel u kemm nisa minn Franza u ħadilhom il-proprjetà kollha tagħhom. L-istorijiet l-isqof tom ordni li jneħħu l-abitu tagħhom u jilbsu pajżana biex ikunu jistgħu ikomplu l-opra. Leonie ġiet sfruttata biex titlaq minn Franza u marret Perugia l-Italja. F'Perugia Leonie tant għamlet isem li t-Taljani bdew isejħula l-Qaddisa. Suor Franġiska de Sales Aviat mietet fl-10 ta' Jannar tal-1914. Hija ġiet ibbeatifikata fl-1992 u ikkanonizzata fil-25 ta' Novembru tas-sena 2001. Taħt il-gwida ta' Santa Leonie Aviat, il-komunità kibret fin-numru, l-appostolat soċjali iffjorixxa u infetħu skejjel. F'Pariġi inbniet l-ewwel skola residenzjali għal bniet b'direzzjoni għal 8 snin. L-appostolat tas-sorijiet oblati ġie estiż għal klassijiet differenti tas-soċjetà u għal forom diversi ta' edukazzjoni. Wara perjodu ta' diffikultà li diversi fundaturi għaddu minnu, Santa Leonie iggwidat l-sorijiet tagħha matul il-persekuzzjoni reliġjuża fi Franza u fl-istess waqt sviluppat il-ħidma tal-kongregazzjoni fl-Ewropa, l-Amerika t'isfel u fl-Afrika.
Meta l-Gvern Franċiż antiklerikali rid iġib fix-xejn il-kongregazzjoni, Madre Léonie Afjat u s-sorijiet ħadmu biex iżommu stabbli il-kongregazzjoni ħalli tkun tista' titkompla fi Franza, waqt li Madre Léonie ittrasferit ruħha f'Peruġja l-Italja fejn iggarantiet il-futur tagħha. Mietet f'Peruġja wara li fdat lilha nnifisha totalment lill-Alla. Sal-aħħar nifs ta' ħajjitha hija baqgħet fidila għar-riżoluzzjoni li kienet ħadet fil-professjoni tagħha li ninsa lili nnifsi kompletament. Lill-ulieda u lil dawk kollha li kienu ser isiru jafu biha hija ħalliet din il-ħidma bil-kliem ta' tħeġġiġ ejjew naħdmu għall-kuntentizza tal-oħrajn. Wara l-mewt tagħha, il-kongregazzjoni fetħet fundazzjoni fl-Istati Uniti fejn seħħ il-miraklu meħtieġ għall-kolonizzazzjoni tagħha. Is-sorijiet imexxu żewġ skejjel fl-Amerika u wara 100 sena dan l-eżempju li Santa Léonie Afjat ħallitilna ta' mħabba awtonoma baqa' jiffjorixxi. Jalla ħana wkoll bħala narfu nindunaw bil-ħtiġijiet tan-nies ta' madwarna u noħorġu minna nfusna biex naħdmu għall-kuntentizza ta' ħaddieħor. L-imħabba mhijiex emozzjoni, mhijiex simpatija, mhijiex attrazzjoni tal-ġisem, mhijiex stint, mhijiex attività sesswali per se, imma deċiżjoni kuraġġuża u responsabbli li tinsa ħafna lilek innifsek biex tingħata lill-oħrajn. Kien ġobni ħafna ħsieb qasir minn ittra li Monsinjuris of Giuseppe Merċiqa kien bat lis-Saża fl-1992. Dan għadu jott għal kulħadd, kien qallhom hekk: nixtieq inħeġġiġkom minn qalbi biex ikollkom il-kuraġġ li tħobbu bis-serjetà. Tħobbux bil-biċċiet, is-sentimenti li nħossu għal xulxin huwa rifless ċkejken ta' dak li Alla jħoss għal kull wieħed u waħda minn uliedu. U int qed tħalli lil Alla jimlik bimħabtu hekk li din tfawwar lil qalbek b'tali mod li tkun trid tferra din l-imħabba fuq l-oħrajn. Kemm int lest jew lesta tinsa lilek innifsek biex tkun ta' rigal għal ħaddieħor. Min jaf li kieku li taħdem għal kuntentizza ta' ħaddieħor tagħmlu il-motto għal ħajtek ukoll u fuq l-eżempju ta' Santa Léonie Afjat tasal għal qudusija b'umiltà konkreta mibnija fuq il-messaġġ tal-Vanġelu. Talba. Alla ta' kull tjubija, inti poġġejt fil-qalb ta' Santa Léonie Afjat xewqa tħeġġeġ biex tgħix umilment bħal Ġesu ibnek. Inti għallimta biex tabbanduna r-rieda tagħha biex twettaq ir-rieda tiegħek b'karità kostanti lejn kulħadd. Ispirati mill-eżempju tagħha, għallimna biex aħna wkoll nistgħu ninsew lilna nfusna għal kollox biex inkunu nistgħu nservu aħjar u naħdmu għal kuntentizza ta' ħaddieħor. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.